Għal sena oħra il-kantant Aiden se jkun qed itella spettaklu esklusiv ta' darba fis-sena bl-isem ta' The Show, b'kanzunetti ġodda imma wkoll bl-akbar suċċessi tiegħu li ddominaw ix-xena mużikali lokali matul is-snin. Wara s-suċċess tas-sena li għaddiet fejn attendew aktar minn 6,000 persuna, ix-show se jkun qed isir taħt it-tinda prinċipali tal-MFCC f'Taqali fit-30 ta' Mejju li ġej. One News tkellem mal-kantant żagħżugħ li spjegalna kif dan l-avveniment se jkun wieħed ta' darba l din is-sena, b'ċans uniku biex in-nies tesperjenza spettaklu mill-aqwa kif inhu magħruf għalihom. Show u mhux kunċert għaliex in-nies ħajkunu tistennew spettaklu ta' madwar satejn. Meta ngħid spettaklu, ġifieri satej ta' koreografija, satej ta' enerġija, bil-viżwal, dawl, koreografija, sfin, ser ikun hemm peace band, 12 żeffiena, ġifieri it's a full on show. Aiden tenna li dan l-ispettaklu se jkun kompletament differenti minn dak ta' sena ilu, b'livell aktar qoli u bi spettaklu mhux tas-soltu. Nistaqsewni imma ħajkun bħal tas-sena l-oħra? Le, din is-sena se jkun differenti, ġifieri ħajkollu arranġamenti ġodda, koreografija ġdida mill-bidu sal-aħħar, viżwal ġdid, palk ikolli ngħid, park innovattiv għal Malta daqsxejn differenti mis-soltu biex tesperjenza tkun hemmhekk fis-sala. Il-biletti ħarġu u veru ninsab eċitat. Sa dan it-tant ma' Aiden tkellimna wkoll dwar l-EP album il-ġdid li se jkun qed joħroġ f'Marzu li ġej b'7 kanzunetti, fosthom il-kanzunetti Juliet u Hero, b'din tal-aħħar tieħu t-titlu tal-aqwa kanzunetta lokali għall-2024. Ser ikollu 4 kanzunetti ġodda, in-nies ħajkunu jistgħu jesperjenzawhom sew fil-kunċert. Illa li hemmhekk ħajkunu l-ewwel darba li ser jindaqqu live, kif ukoll dawk issa classics bħal Naħseb fik, Reġina, Pupa, Ritmu, dawn isom daħlu hekk fil-qalb tal-Maltin bħal speċi. Il-biljetti għall-ispettaklu ta' Mejju jistgħu jinkisbu fuq il-pjattaforma ta' Aiden, aidenofficial.com.